ibni, binti, ejja b'dak is-sens ta' djufija jew nuqqas ta' sigurtà. Ejja meta l-affarijiet huma kbar ħafna. Ejja biex il-bżonnijiet tiegħek jiġu sodisfatti. Ejja sempliċiment biex tħalli l-imħabba tiegħi tidħol f'qalbek. ħares lejn l-imħabba tiegħi, dik li xejjen il-biża', ixxejjen dak is-sens ta' ħtija bla bżonn, ixxejjen il-konfużjoni fik innifsek, ixxejjen is-solitudni, ixxejjen il-biża' mill-futur, ixxejjen id-dispjaċiri u n-niket, ixxejjen kull sens ta' ċaħda. Mhux ħsieb sabiħ li jiena nista' nissodisfa kull ħtieġa minn tiegħek? Li inti żżomm is-sens tal-imħabba tiegħi għalik huwa s-sigriet.